Iżjara uffiċjali f'Malta tas-Segretarju tal-Istat tal-Vatikan il-Kardinal Pietro Parolin qed issir fuq stedina ta' Nunzjatura Apostolika biex tagħlaq iċ-ċelebrazzjonijiet li saru tas-60 anniversarju mit-twaqqif ta' relazzjonijiet diplomatiċi bejn Malta u s-Santa Sede. Fost l-ewwel impenji f'Malta, il-Kardinal Parolin iltaqa' mal-President Miriam Spiteri de Bono fil-Palazz ta' Sant'Anton. Il-Kardinal Pietro Parolin ilu Segretarju tal-Istat tal-Vatikan mill-2013 meta kien inħatar mill-Papa Franġisku b'responsabilità aspetti politiċi u diplomatiċi tas-Santa Sede. Is-Segretarju tal-Istat tal-Vatikanu fost l-eqreb kollaboraturi tal-Papa. Uffiċjali politiċi l-kariga tiegħu imxebħa ma' dik ta' Prim Ministru ta' Stat. Il-Kardinal Parolin u membru tal-Kunsill tal-Kardinali u ta' 7 dekasteri fis-Santa Sede, fosthom għad-dottrina tal-fidi, għall-isqfijiet u għad-dixxiplina tas-sagramenti. Fir-residenza uffiċjali tal-President ta' Malta, il-Kardinal Parolin iltaqa' wkoll mad-Deputat Prim Ministru Ian Burge. Il-ħadd fid-9:09 ta' filgħodu, il-Kardinal Parolin sa jiċċelebra qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt li għalija l-pubbliku jista' jattendi. Din sa tkun waħda mill-aħħar okkażjonijiet tan-Nunzju Apostoliku tas-Santa Sede għal Malta, Savio Hontajfaj, li dalwaqt sa jtemm il-mandat tiegħu f'Malta. Il-Kardinal Parolin iltaqa' wkoll mal-Speaker Angelo Farrugia fl-isfond tal-qafas ta' ħbiberija bejn il-Parlament ta' Malta u s-Santa Sede. Hawnhekk saret referenza responsabilità etika fil-ħajja pubblika u għad-dimensjoni umana fit-teħid ta' deċiżjonijiet parlamentari.